Prattikat il-futbol fuq livell professjonali labet mal-tim nazzjonali Malti kif ukoll ma' timijiet fi Franza u l-Istati Uniti. Marija Coppola ta' 41 sena se tkun qed tagħmel pass ieħor fil-karriera tagħha billi tikkowċja żgħażagħ ta' bejn 17 u 19-il sena li ffurmaw parti mit-tim tal-Miners tas-CGW. Xi ħaġa li fi kliem Marija stess ma tistax issejħilha esperjenza faċli. Ifimni, l-ewwel esperjenza hija sabiħa fimni. L-ewwel ma kienx faċli fa' speċi fimni biex il-boys jaċċettaw ikollhom mara coach u xi ħaġa hija differenti. Biex waslet sa dan l-istadju Mary Coppola għaddiet minn snin ta' taħriġ professjonali, konxja li dan l-isport huwa meqjus iktar maskili u għaldaqstant il-preparazzjoni biex timmotiva u żżomm kontroll fil-pitch hija essenzjali. Jkun hemm pa speċi kummenti jgħidu wara strem coach mara, qatt ma rajna coach mara, di hija xi ħaġa ġdida mhix komuni fim. Però għandi ħafna sħabi coach issa, ġifieri għamlu li ħafna koraġġ li biex noħodha dir-rowl u hekk pa speċi biex ma taqtax qalbek, però qatt ma ħassejt daqshekk inferiori laqgħa xejn. Il-fatt li se tkun qed tiffaċċja coaches irġiel mhux se jaffettwa l-Marija psikoloġikament, anzi temmen li għandha potenzjal daqs ħadd ieħor. Jekk inti tkun serja, torjom inti serja, huma ħajħindunaw mal-ewwel, ġifieri ma ntihomx ċans li jekk xi ħadd ħajprova jirkeb jew jaqbes il-line tkun serja torjom li inti l-coach li għandek l-awtorità. L-ewwel logħba tal-Miners tas-CGW taħt il-gwida tal-mara ta' 41 sena se tkun il-ġimgħa d-dieħla u kollox jinsab lest tal din l-esperjenza ġdida ta' Marija Coppola.